is-silta Amazing Grace. Was grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieve. How precious did that grace appear the hour I first believed. So many days goes I have known this grace had brought me safe thus far. And grace will lead me home. Sabiħa mmenza dil-kanzunetta. U binti tajta dik l-interpretazzjoni, il-twist ek-stil tijak, minn qalbek kan tajda. Il-songs nħobbin, aħna jdolom nħamġuhom. Il-songs nħobbin tuħom l-istil tagħna. Sabiħa ħafna. Speċjalment ma' Chris. Dan huwa l-istil li nimirħu ħafna fih. Ekku. Mela, Eżatti, kif insajjar jiena iktafu hawnhekk qatt ma żajt riċetti ħlief meta forsi nagħmel il-ħelu. Għaliex, għax inħobb illi r-riċetta toħroġ mill-qalb u tija l-interpretazzjoni tiegħek, l-istess bħal mużika. Għalhekk però inti biżmien tidra ħanajdu hekk x'għandek tagħmel ma xiex u kemm għandek issajjar. U illum pereżempju biex tagħmel l-stir fry m'hemmx limitation ta' tisma' jiena bil-forsi tuża l-mushrooms, bil-forsi tuża bżar sfari u affarijiet hekk. M'għandekx għalfejn. Uża li hemm fil-friġġ ma tagħmilx differenza. Wara kollox stir fry m'hemmx riċetta x'tiffolowja. Għatta prepara l-ingredienti u bda it-toqlija. Kultant tibda ngħid hawn jistgħidu lek jiena nimxi induq ftit u nara. Taf li pereżempju jien l-spices jew da nimxi bir-riħa pereżempju qisni skont ir-riħa ngħid toma tajba mela. U ma niċċaqlaqx minn mal-borma, ħin kollu irrid noqgħod hands-on għax nibżak niċċaq ikun assa tal-ħin bleżat, jisni ma kux rid nagħmel żball. Imma mbagħad l-spices inħobbhom ħafna. Mill-ħin, jiena fissata fuq il-ħin, għandi fissazzjoni fuq il-ħin. Tu għax titħaq, ġwera. Anke fissat fil-ħin. Ma ħafna nies li mingħajr riċetta ma jsajrux. Le, inti kollok il-basics u mbagħad timprovvizza. Trid taf idra, uża bda riċetta waħda darba, isma' x'jista' jiġrilek, mhux ġitek daqsxejn morra jew daqsxejn ħelwa. Ġieli belħun Italjani, vera. Kollok ċans. L-sajjer it-tfal diġa ħażina joqtlok. Imma kikollok l-ingredienti ġa naturali qegħdin hemm m'għandekx għalfejn tinkwieta. Mbagħad iżżid daqsxejn. Il-lommi diggusta. Allura imma da qatt ma kelli da tara xi turmerik jew għalejna diggusta. Il-kultura tal-ħwawar li għandna llum. Ħafna u xalata. Ma qabel
dak li kien ikollhom fil-ġnien. Ekku. Ġifieri n-nannieħ, il-karfus, is-sunnarija, vera. dawk li kellhom Jina, fil-ġardina. kontra qalbi Issa l-qas ħajkolli. il-ġardina m'għandhom ħafna minn nies ġifieri tista' timmaġina. Mela, ħanaddu għall-ewwel mistieden tagħna u issa drajna wkoll kun nhar ta' ġimgħa magħna jkollna lil Dr. Zaid Tibi kif